Nhar it-tlieta li ġej, il-President Ukren Volodymyr Zelensky se jindirizza b'mod virtwali lill-Parlament Malti. Dan id-diskors mill-President Ukren se jsir fl-eqqel tal-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna li bdiet fl-aħħar ta' frar li għadda. One News tkellem mal-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia li qal li bħalissa għaddejjin l-aħħar preparamenti sabiex Zelensky jindirizza il-Parlament Malti. Ovvjament, hija inizjattiva tajba ta' Zelensky, jiena ovvjament sal-bieraħ stess kien għadna nagħmlu arranġamenti u ninħabbar bi pjaċir li dina tiġi dina l-attività importanti ta' nazzjonali, internazzjonali ħadd tiġi fis-seħħ ukoll quddiem il-Parlament Malti. Ix-xahar li għadda il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg kellu telefonata mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ukren Dmytro Kuleba u talbu biex jikkunsidra l-President Ukren jitkellem fil-Parlament Malti. Dr. Farrugia qal li matul dawn l-aħħar xhur kemm ilha għaddejja l-gwerra fl-Ukrajna fl-laqgħat internazzjonali. Il-pożizzjoni ta' Malta kienet li jkun hemm taħdidiet kemm mal-Parlament Ukren kif ukoll ma' dak Russu. Jien bħala speaker dal-aħħar xahar u nofs kelli inizjattiva diplomatika ħafna minn ħadd tal-Parlament Malti fejn anka emendejna riżoluzzjoni tal-Speakers Conference fi Slovenja u anka fil-laqgħa tal-parlamenti kollha tal-pajjiżi kollha tad-dinja fl-Interparliamentary Union li sar Indonezja fejn aħna qed ngħidu isma' hemm bżonn nkomplu all the diplomatic efforts min-naħa tal-Parlament Demokrazi kemm mal-Parlament Ukren kif ukoll mal-Parlament Russu. Is-seduta ta' tlieta mistennija tibda fl-4 ta' wara nofsinhar u m'hemmx limitu ta' ħin kemm se jdum jitkellem il-President Ukren.